Il-minuta tibda issa. Kim Dalli, attriċi u traduttriċi. Kim, kif iddeċidejt inti li rid tibni karriera fid-dinja tat-teatru u tal-arti u tal-kultura? Minn dejjem kelli l-ħajra lej l-aspett performattiv. Lajs bdejt nikber kelli 17 sena ddeċidejt li nixtieq nimżel ir-reċta. U fil-fatt hekk għamilt. U kien hemm xi proġett illi qed orrajt jiena din it-tip ta' artista rrid inkun u din it-tip ta' arti rrid noħloq. Ikolli ngħid li kont fortunata ħafna bl-ewwel irwol li qatt kelli f'serje televiżiv dak iż-żmien kien jismu l-Evangelisti u kelli parti ta' persuna nieqsa mid-dawl. U dak l-irwol vera fetaħ li l-orizzonti anke fis-sens ta' kif inħares lejn il-ħajja. Issa li smajna daqsxejn iktar fuq hekk iridu naraw it-talents tiegħek. Hemm xi proġett li qed taħdem fuq u li jista' jtina dan iċ-ċans? Qed naħdmu fuq dram jismu Naħliflek. Fuq il-ħajja ta' Artemisia Gentileschi li kienet artista barokka. Artemisia meta kienet għadha żgħira, żagħżugħa, ġiet stuprata mill-allim tagħha u hi u missiera kienu tellgħuh il-qorti. Naħseb huwa wieħed mill-proġetti favoriti li qatt għamilt s'issa. Min-naħa tiegħi li qed nagħmilha parti reċtar ukoll hemm l-aspett tal-kidba.